Fl-2017 seħħew 387 mewt f'pajjiżna minħabba mard relatat mat-tipjip. Il-maġġoranza 305 kienu rġiel u l-kumplament 82 kienu nisa. Lejlet il-Jum Dinji kontra l-użu tat-tabakk id-Direttur tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mard, Dr. Paula Vassallo, spjegat il-ħidma li ssir biex tindirizza l-min ipejjeb. Nagħmlu kampanji differenti biex nittargetjaw mill-gruppi differenti biex aħna nħeġġuhom biex daw jifqu mit-tipjib. Dejjem nifokaw ukoll l-impatt li jagħmel it-tabakk fuqhom, fuq il-familjari tagħhom ukoll minħabba second hand smoke, u aħna nużaw mezzi differenti biex nwasslu messaġġ biex daw kemm jista' jkun jifqu mit-tipjib, u aħna bħala Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Prevenzjoni ta' Mard għandna l-għajnuna biex ngħinuhom daw in-nies biex jifqu mit-tipjib. Fost is-servizzi b'xejn li jingħataw mid-Direttorat hemm dak ta' sessjonijiet ta' counselling li matulhom jitfassal pjan ta' għajnuna skont il-bżonnijiet speċifiċi tal-persuna. Dr. Vassallo spjegat li l-ħidma tad-Direttorat tmur lil hinn minn dan, hekk kif isiru bosta kampanji biex jippromuovu stil ta' ħajja aħjar u għaldaqstant jindirizzaw ukoll kull faxxa tas-soċjetà. Infatti wkoll naħdmu wkoll maż-żgħażagħ, man-nies li jkunu anki mal-familji, man-nies tqala biex ngħidulhom ukoll waslu l-messaġġ tagħna il-ħsara li jagħmel it-tabakk. Naraw ukoll l-Mewt, il-ħsara li jagħmel il-mard kroniku li dan jaffettwa kważi kull parti tal-ġisem, ma nwasslu l-messaġġ anki minn età żgħira biex wieħed ma jibdix pejjeb. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jċempel fuq il-helpline 800 73 333 jew jidħol fuq il-paġna ta' Facebook HPDP Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.